Meta Adrian Delija sejjaħ il-fatt li hemm xi lokalitajiet fejn hemm barranin daqs jew aktar minn Maltin bħala ta' tkexkix, kienu ħafna il-familji f'pajjiżna li kienu skandalizzati dan hekk kif f'numru kbir ta' koppji miż-żewġin għal minnu persuna minnhom imwielda barra minn pajjiżna. Min risposti li nataw fil-Parlament mill-Ministru Byron Camilleri għal numru ta' mistoqsijiet ta' deputati nazzjonalisti jirriżulta li l-proporzjon ta' żwiġijiet bejn Maltin u barranin qed jiżdied. F'April tas-sena l-oħra wara talba minn Grazzjella għat-tard brevi, il-Ministru Camilleri ippubblika ċifri preċiżi li wrew kif inbidlet is-sitwazzjoni bejn l-2010 u l-2023. Fil-fatt fl-2010 minn 1909 żwiġijiet fejn almenu persuna waħda fil-koppja kienet Maltija, 243 Malti u Maltija iż-żewġu l-barranin li jfisser li wieħed minn kull 8 żwiġijiet dak iż-żmien ma kienx fost Maltin biss. Sal-2023 dan il-proporzjon kien tela għal kważi wieħed minn kull 4 hekk kif minn 1587 żwieġ kemm bil-Knisja kif ukoll biċ-ċivil 341 kienu ta' nazzjonalitajiet imħaltin bejn Maltin u barranin. B'hekk fuq medda ta' 14-il sena il-probabilità li Maltin jiżżewġu barranin f'pajjiżna irdoppja. Għal mistoqsija differenti mid-deputat nazzjonalista Ivan Bartolov f'Ġunju ta' din is-sena, l-istess Ministru indika li fl-2024 kien hemm rekord ta' 391 żwieġ bejn ċittadini Maltin u barranin, l-akbar ammont fl-istorja. B'hekk fl-aħħar 15-il sena kellna kważi 5,000 żwieġ bejn Maltin u barranin, jew wieħed minn kull 5 żwieġijiet kif irrimarka f'post fuq il-midja soċjali l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Minn analiżi li saret minn One News riżulta wkoll li minn 59,000 tifel u tifla b'nazzjonalità Maltija madwar 15,000 huma iwlied koppji ta' nazzjonalitajiet imħalta. Dan u kważi l-istess ammont ta' tfal lokali li huma imwielda minn koppji fejn iż-żewġ ġenituri huma barranin. Bil-loġika ta' Adrian Delija allura madwar 2 minn kull 5 mit-tfal f'pajjiżna jgħixu f'sitwazzjoni ta' tkexkix għax f'darhom hemm adulti li mhumiex ċittadini Maltin. Għal kritika li rċieva Delija kiteb fuq il-midja soċjali li tkellem kif tkellem minħabba il-popolazzjoni żejda b'diskors tal-lemin estrem tiegħu ifisser li ħafna mit-tfal f'pajjiżna huma żejda għax xi ħadd mill-ġenituri tagħhom u barrani. Dwar dak li qal Delija wkoll irreaġixxa il-kap eżekuttiv Laburista Leonid Mackay li fuq il-midja soċjali tenna kif l-eks kap nazzjonalista missu jaf aħjar u diskors perikolus simili mhux biss mhuwiex aċċettabbli iżda laqqas korrett. Mackay ukoll innota li l-isfidi li l-ħaddiema barranin iġibu magħhom ma tiffaċċjahomx bi kliem populista iżda b'miżuri kif qed jieħu l-Gvern permezz tal-Labour Migration Policy li tagħti dritt lil barranin ikunu hawn kemm il-darba is-suq tax-xogħol għandu bżonnhom.